jiena għandi watch, noqgħod il-meliħa, għandi 62 sena, bniedem ma narax kompletament u nagħmel użu mill-id waħda biss. X'ħajrek tibda tagħmel użu mill-computer? Il-computer dejjem kien jaffaxxinani għax għandu użu importanti fil-bniedem. F'Jannar li għadda ta' dis-sena bdejt nfittex x'għażla l-aħjar li nagħmel, x'computer jekk dak li huwa speċjalizzat jew kellha computer normali u ħadd id-deċiżjoni għalabta frar Marzu. Minn hemmhekk x'ngħid il-computer u ordnajt ukoll is-software biex ikun nista' nopera l-istess computer. U kif sibtek bħala approach? Inti ilek minn Jannar ta' 2014, right? Titgħallem computer magħna. Bħala approach sibtek ħafna. Difatti meta intqajt mal-instructor tiegħi u rajtu x'inhu x-xewqat tiegħi u kif l-aħjar sistema nadottaw, il-progress kien maġġel ħafna u tajjeb ħafna. Infatti, llum il-ġurnata li wasalt għall-aħħar tal-kors, il-computer nista' ngħid li dak li huma bażiċi għax nista' nużah mod tajjeb, dak li nista' nikkomunika, nista' norganizza l-affarijiet tiegħi tajjeb ġewwa fih u mbagħad skont għaliema skop li persuna se jużah. Il-computer huwa mhux sempliċement dak li tgħallimt imma dejjem trid titgħallem. Il-computer it-teknoloġija dejjem qed tavvanza ġurnata wara l-oħra u trid iżżomm aġġornat magħha. Jiena nħoss illi dak l-affarijiet li jien nista' nagħmel jikkonċernaw lili, nipprova nagħmilhom. Il-computer jimlilek ħajtek, il-computer jekk tużaħ tajjeb għal kull persuna, mhux għal nies omja biss. Fih ħafna vantaġġi u għatajnuna kbira. Il-każ ta' Tony Borg, l-għonet kien hemm problema partikolari għaliex Tony Borg kif wieħed jista' jara sfortunatament jista' juża biss id waħda u allura il-keyboard barra li ma jistax juża l-mouse tajjeb u barra l-fatt li sfortunatament huwa għama irid juża l-keyboard bid waħda b'żewġ tiswaba l-iktar forsi juża tlieta meta jkun jista'. Allura rrid isir ċertu aġġustament. Fil-Windows jeżistu dawk il-famużi msejħin sticky keys. Però meta bdejna nużawhom irrealizzajna li meta qed tuża l-sticky keys flimkien mal-faċilitajiet li joffri l-skill reader, tajjeb, l-skill reader li huwa l-programm biex kun jista' jisma' x'qed jgħid il-computer, sibna li dan laqqas ma kien biżżejjed biex ikompli anke juża l-computer kif għandu bżonn. Għaliex? Għax kien hemm ċertu funzjonijiet illi jirrikjedu ċertu functions partikolari li sfortunatament l-sticky keys li jiġu standard mal-Windows ma jissapportjax biżżejjed. Allura hawnhekk kelli nidħol jiena u kuntatti li għamilt mal-kumpanija tal-skill reader li huma GW Micro irranġajt magħhom biex dawn kibbulu script apposta biex Tony kun jista' jutilizza dawk il-functions illi ma kellux aċċessarjhom sa ftit qabel. U dan huwa każ fejn meta vera jkun hemm brieda tajba mill-kumpaniji huwa każ fejn wieħed jista' jagħmel suċċess mill-limitazzjonijiet li bniedem ikollu fl-użu ta' xi ħaġa partikolari. Issa li wasalt biex tikkonkludi l-kors mal-fita, x'inhu huma l-aspettattivi tiegħek fejn għandu x'qasam fil-qasam tal-komunikazzjoni u użu ta' servizzi elettroniċi bil-computer? Jiena nenfasizza ħafna li kemm dipartimenti, kemm kumpaniji privati
jagħmlu websites li huma aċċessibbli għal kulħadd, speċjalment għall-omja wkoll. Il għaliex peress li aħna nużaw apparat speċjali, rrid ikun ukoll aċċessibbli biex dan l-apparat ikun jista' jaqrah. Bħal dik li hija l-vuċi u kif ukoll l-screen reader. Finalment nixtieq ninkoraġġixxi ħafna persuni oħra sabiex jarsqu l-qudiem, jagħmlu l-kuraġġ, jitgħallmuh, għaliex bekk ikunu jistgħu naqdu mal-kumplament ta' persuni oħra kemm lokalment kol mal-kumplament tad-dinja. Grazzi. Ringrazzjak. Good luck vera u prosit Tony illi irnexxielu irsista ħadem ħafna u minnaw nawgura l-futur.